L-app 112 MT. Din hija applikazzjoni tal-mobile ġdida biex f'każ ta' emerġenza iċ-ċittadin ikun jista' faċilment jagħmel kuntatt mal-Pulizija, il-Forzi Armati ta' Malta, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-isptar mingħajr il-ħtieġa li jċempel. Qed nagħmlu aktar faċli sabiex persuna li tkun f'każ ta' emerġenza fi bżonn ta' emerġenza tkun anke tista' tirrapporta immedjatament. Anke jekk wieħed ma jċempilx u anke jekk wieħed forsi mhux possibbli li jitkellem fuq it-telefon, jista' permezz din l-app ġdida jirrapporta li hemm każ ta' emerġenza u anke l-app innifisha toffri GPS fi ħdana il-pulizija jew inkella dawk li hemm bżonn jiġu jagħtuk l-ewwel emerġenza jkunu jafu fejn inti tinsab u jiġu fuq il-post u jtuk l-ewwel għajnuna. Din l-app propju tnediet fl-okkażjoni tal-Jum Ewropew tan-numru 112 intis li jqajjem kuxjenza dwar l-użu tajjeb tiegħu. F'attività fl-iskola primarja tal-Fgura, il-Ministru għall-Internu u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri spjega li din l-applikazzjoni se tkun qed tagħmel użu mill-aħħar teknoloġija. B'hekk il-GPS jindikalhom fejn iridu jmorru biex jagħtu l-għajnuna tagħhom. Informazzjoni fuq kif tista' tikkontattja l-ases kollha madwar Malta u Għawdex, inkluż GPS li jurik kif tista' tasal fl-assa jew dipartiment li tixtieq inti mill-post fejn tinsab. Qal li l-app se tagħmilha wkoll iktar faċli li wieħed jgħaddi tarif dwar x'tip ta' għajnuna jeħtieġ permezz ta' buttuni speċifiċi. Dwar l-użu tan-numru 112 matul is-sena li għaddiet saru iktar minn 380,000 telefonata. Semma li l-iktar servizz mitlub kien dak tal-assistenza medika madwar 56,000 telefonata. Ġie notat li matul is-sena iktar minn 79% tas-sejħiet kollha fuq in-numru 112 ma kinux każ ta' emerġenza. L-attività fl-iskola rat rappreżentanti tas-servizzi tal-emerġenza jitkellmu ma' tfal tal-iskola sabiex jispjegaw ix-xogħol li huma jagħmlu meta jkunu msejħa b'telefonata fuq il-112. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici għamel referenza l-importanza li tfal jkunu edukati dwar is-servizzi tal-emerġenza u kemm huma importanti li dawn jintużaw b'mod responsabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.